Matul il-jum tal-ħadd, diversi nsara madwar id-dinja ċċelebraw l-Għid il-Kbir, festa li tiċċelebra l-qawmien mill-mewt tal-Mulej. Din il-festa ċċelebrata b'numru ta' tradizzjonijiet differenti. L-aktar waħda mistennija tkun il-ħruġ tal-Dvarra ta' Kristu Xoxt minn numru ta' parroċċi. Il-Knies kollha fi Gżejjer Maltin sebħu l-bidu tal-jum bid-daqq melodjuż ta' qniepen li fihom fakruna li qed niċċelebraw l-Għid il-Kbir. F'Malta din it-tradizzjoni tmur lura sekli u diversi rħula u bliet żammew din it-tradizzjoni ħajja fejn eluf iżommu l-appuntament annwali tagħhom biex isegwu l-ġirja bl-Irxoxt. Fost dawn il-ġirjiet kien hemm dik li ssir kull sena f'Ħal Qormi fejn mijiet ta' persuni nġabru sabiex jaraw din il-ġirja tradizzjonali bil-vara. L-atmosfera kienet mimlija briju grazzi għal mużika tal-bannet u ta' qniepen li ħadu sem daw iċ-ċelebrazzjonijiet. Dan apparti li t-temp xemxi permetta li dawn il-proċessjonijiet isiru. Sa dan it-tant aktar kmini l-Arċisqof mexxa l-konċelebrazzjoni ta' ħaddi l-art mill-Konkatedral ta' San Ġwan u fl-omelija tiegħu elenka l-fatturi tal-ħajja u l-mewt. Żewġ aspetti li jirrappreżentaw il-vjaġġ ta' Sidna Ġesu Kristu matul ħajtu. Biss meta huwa qam u reġena tal-ħajja ġab lura l-element ta' tama. Dak il-bib tal-mewt mhuwiex bib fuq fondoq imma huwa bib miftuħ għal ħajja. U din hija l-fidi tagħna dan li qegħdin niċċelebraw illum. Fid-dialogu tas-sekwenza tal-Għid lil Marja ta' Magdala ngħidula m'inti x'rajt? Rajt ix-xhieda, rajt il-qabar, rajt il-liżar. Dawn mhumiex xi ħaġa li ġġalek temmen bil-fors. Huma sinjali jindikaw proposta. Proposta ta' fidi. Aħna nemmnu fl-Irxoxt għax l-evidenza mhijiex xi ħaġa li tisforza ruħha fuqna. Hemm huwa lingwaġġ li tifhmu biss il-qalb. Il-Monsignor Arċisqof tkellem ukoll fuq il-paċi, aspett li hu verament importanti speċjalment dawn iż-żminijiet għaliex l-ewwel irid ikun hemm il-paċi fil-qalb.